Fl-eqqel tal-istaġun tas-sajf għadawn ħafna żoni magħluqin bix-xogħlijiet. Mingħajr fiha sal-Belt Valletta, l-inkonvenjent huwa wieħed enormi. Ma' Net News il-Ministru Chris Bonis qal li dan it-tħaffi li għaddej qed joħloq l-inqas inkonvenjent possibbli. Iżda fl-istess nifs lanqas kien kapaċi wieġeb kemm għaddejjin xogħlijiet bħalissa f'żoni varji tal-pajjiż. Forsi tista' tgħid li kemm hawn xogħlijiet bħalissa għaddejjin qed wango fit-toroq ta' Malta. Jiena naħseb at this stage għaw xogħlijiet li żgur ma kienxaw qabel 2013. Jiġifieri morna minn sitwazzjoni fejn ma jsir xogħol xejn fil-pajjiż għal sitwazzjoni fejn qed isiru xogħlijiet neċessarji. Iva ma jiena propju saqsajtek bħalissa kemm għaddejjin xogħlijiet qed wango bħalissa, propju fl-istaġun tas-sajf. Qed nirrispondik jekk tkun taf eżattament kemm hemm xogħlijiet ibgħat bil-miktub u nirrisponduk jiġifieri. Aktar kmieni dan ix-xahar il-President tal-MHRA Tony Zara saħaq illi għalkemm kien hemm żieda fin-numru ta' turisti, irridu nassiguraw li x-xogħol infrastrutturali ilaħħaq mad-domanda u jsir b'mod aktar ippjanat. Bil-Ministru ma tantx jidher li jinsab inkwetat dwar il-problemi li qed jinħolqu, kaġun tal-fatt li ħafna żoni inqalgħu f'daqqa. Ix-xogħlijiet isiru biex naraw l-MHRA spiegajnilhom ukoll li biex naraw li mill-Lulju hemm ikun hemm l-inqas inkonvenjent possibbli. Kien hemm bżonn li nsaħħu n-netwerk tad-dawl fl-erja ta' San Ġiljan ta' Sliema Gżira. Bdejna mill-Gżira, ovvjament il-xogħol wasal fejn kellu jasal ġewwa San Ġiljan, wasal skont it-timelines illi kellna. Ovvjament jekk nistgħu dejjem inkunu aħjar ifa xiex le naħdmu biex inkunu aħjar. Intant il-Ministru Bonis irrefera x-xogħlijiet li saru fl-inħawi ta' San Ġiljan ta' Sliema u l-Gżira u tenna li dan ix-xogħol laħħaq mat-time frame li kellhom. Iżda fl-ebda mument ma rrefera għal kejos sħiħ li nqala fl-aħħar ġimgħat f'din iż-żona tal-pajjiż. Dan il-kejos kien konfermat mill-MHRA stess hekk kif aktar kmieni dan ix-xahar fi stqarrija sostnew kif hemm bżonn tittieħed azzjoni immedjata li tindirizza t-tħarbit sħiħ f'Paċivil u San Ġiljan, inkluż fejn hemm proġetti ta' kostruzzjoni. Xogħol li l-MHRA saħqet li qed joħloq inkonvenjent ta' konġestjoni ta' traffiku u storbju, elementi negattivi ħafna li qed jaffettwaw l-esperjenza tat-turist f'pajjiżna. Din il-Kamra tal-Aħbarijiet staqsiet lill-Ministru jekk l-esperjenza tat-turist f'pajjiżna tiġix affettwata b'dawn id-diversi proġetti inferxa ma' Malta f'dan l-istaġun sajfi. Huwa jkummenta biss billi qal li t-traffiku jinsab kullimkien fid-dinja u mhux Malta biss, u fl-ebda mument ma rrefera l-esperjenza ta' dawn in-nies f'pajjiżna. Fejn kif qalu wkoll l-MHRA dawn ix-xogħlijiet mhux fi żmienhom qed iħallu effett negattiv. Bil-Ministru jgħid li t-turisti jifhmu li dan huwa xogħol li għandu jsir. Kull tip ta' skavar huwa projbit fl-istaġun tas-sajf postijiet turistiċi, bl-eċċessjoni ta' każijiet supposta emerġenza, għalkemm jidher li dawn l-emerġenzi saru frekwenti aktar.